Hemm raġuni għaliex niffukaw fuq l-ekonomija u l-każ ta' Actavis huwa prova ta' dan. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta kienet jieħu sehem waqt il-programm Xtra ta' nhar il-Ħamis. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li dan il-Gvern se jkun ta' spalla għal ħaddiema. Jien il-dawn in-nies nassigurhom illi ħankunu qegħdin noħolqu għandna diġà biżżejjed xogħol illi pratikament iktar minn nofshom diġà minn ftit jiem oħra jistgħu jekk iridu jsibu post tax-xogħol ieħor. Fi żmien ta' wara wkoll jien nassigura mhux ħajkun hemm persuna waħda illi tkun tilfet xogħla mill-Actavis illum illi mhux ħajkollha xogħol ieħor. U dan huwa fl-aħħar mill-aħħar il-bread and butter issue. Nistgħu nitkellmu dwar il-suġġett. Ix-xogħol huwa l-issue prinċipali. Fakkar kif l-istess ġimgħa tħabbar kif il-kumpanija Delaru iddeċidiet li tibqa' Malta u żżid il-ħaddiema. Tkellem ukoll dwar l-isfida tat-traffiku u dwar dan il-Prim Ministru qal li l-manifest elettorali li jmiss tal-Partit Laburista se jinkludi pjani maġġuri għal bidla fil-qasam tat-trasport. Bl-istess mod li dan il-Gvern biddel il-qasam tal-enerġija, hekk ukoll beħsibu jagħmel dwar il-qasam tat-trasport. Id-darba li ġejja, waħda mill-pjanijiet il-kbar li ħankunu qed nuru lill-poplu huwa il-pjan dwar il-qasam tat-traffiku, il-pjan dwar il-qasam ta' mass transportation u li n-nies ħanuruhom kif fil-qasam tal-infrastruttura bl-istess mod li biddilna il-qasam tal-enerġija u raħasna l-kontijiet din id-darba ħajkonna fokus enormi dwar il-kwalità tal-ħajja f'dak li għandu x'jaqsam ma' infrastruttura u trasport. Dwar il-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta, Joseph Muscat ikkonferma li t-taħdidiet mal-Italja għadhom għaddejjin. Dwar il-paga minima, il-Prim Ministru qal li fl-isfond ta' tkabbir ekonomiku bla preċedent, issa huwa l-mument opportun li din tiżdied. U għalhekk id-diskussjoni dwar il-minimum wage u s-sena d-dieħla, barra li aħna dis-sena diġà żidnija l-minimum wage de facto, s-sena d-dieħla ħajrid ikollna sistema li permezz tagħha tiżdied il-minimum wage. Hija sostenibbli li nattakkaw il-minimum wage jew inti sempliċement qed tagħmel bħall-kap l-oppożizzjoni u iddoq il-kanzunetta tal-gallerija? Jekk mhijiex sostenibbli meta l-ekonomija tikber b'6% ma nafx meta tkun sostenibbli.